L-għoli tal-ħajja, s-sigurtà fl-Ewropa, l-isfidi tal-bdiewa, dawn kienu uħud mit-temi li ddominaw is-summit tal-Partit Popolari Ewropew li sar fi Brussell. Summit li kien indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi kien akkumpanjat għal dawn il-laqgħat importanti mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Għalja. F'kummenti lil Net News, Bernard Grech fisser l-importanza ta' dan is-summit u l-fatt li hu baqa' jimbotta biex l-Ewropa tkun tassew viċin in-nies. Irridu nibqgħu nimbuttaw biex ikollna anke Ewropa aktar viċin liċ-ċittadin, Ewropa illi tifhem il-ħtiġijiet mhux biss nazzjonali u internazzjonali imma wkoll lokali. Fl-aħħar mill-aħħar il-Partit Popolari Ewropew huwa l-partit tan-nies u l-partit illi jemmen fin-nies huwa l-partit illi għalhekk il-Partit Nazzjonalista huwa msieħeb miegħu għaliex bħalna nemmnu illi l-Ewropa u l-Unjoni Ewropea hija għodda illi hija għodda qiegħda hemm għaċ-ċittadin. Aktar kmieni matul il-jum il-kap tal-Partit Nazzjonalista ltaqgħu wkoll mal-Kummissarju Ewropew Margaritis Schinas illi miegħu iddiskuta temi importanti bħalma huma l-pensjonijiet u żieda fil-popolazzjoni ta' pajjiżna. Sirna nafu wkoll anki dan l-aħħar illi l-Gvern lanqas qed jiggarantixxi l-pensjonijiet. Liema pensjonijiet kienu l-iskuża il-Gvern Laburista kien ġab li minħabba fihom biex niggarantuhom kellna bżonn nżiedu l-popolazzjoni. Il-popolazzjoni żdiedet, il-pis fuq l-infrastruttura żdied, kulħadd qed iħossu f'gat f'pajjiżna f'Malta, però il-garanzija tal-pensjonijiet issa qebet. Wara jfisser ċar li l-Labor m'għandux pjan għal pajjiżna, il-pjan tiegħu huwa biss li jibqa' jżid il-popolazzjoni ma mhux li jkabbar l-ekonomija b'idejat ġodda b'ekonomija b'saħħitha b'ekonomija b'niġġeġ ekonomiċi ġodda ta' kwalità permezz tagħhom nattiraw aktar investiment internazzjonali imma wkoll il-businessman Malti jista' jkompli jinvesti għaliex jifhem u jaraf illi l-kwalità hija t-triq il quddiem. Intant tas-summit tal-EPP kien hemm preżenti fost l-oħrajn il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u numru ta' Prim Ministri mill-blokk ta' 27 pajjiż membru. Kienu laqgħat pożittivi immens dawk li kellu llum hawnhekk fi Brussell il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, laqgħat li saru wkoll fl-isfond tal-preparazzjoni li qiegħda ssir fl-ambitu tal-fatt li dalwaqt is-sa ftit tal-ġimgħa oħra ikonna l-elezzjonijiet Ewropej. Elezzjonijiet li f'pajjiżna se jsiru fit-8 ta' Ġunju. Robert Cremona għal Net News minn Brussell.